Malta se tingħata 817 miljun euro fondi Ewropej tul is-7 snin li ġejjin biex pajjiżna ikompli jwettaq proġetti favur il-kompetittività u l-innovazzjoni, proġetti favur l-ambjent u l-ekonomija ċirkolari u proġetti soċjali. Dan hekk kif il-Kummissjoni Ewropea approvat il-Partnership Agreement ma' Malta wara li saru taħdidiet mal-Gvern Malti. Dan ifisser li meta iżżid l-allokazzjoni li joħroġ il-Gvern Malti ma' dawn il-fondi Ewropej b'kollox se jkun hemm biljun u 200 miljun euro f'investimenti u proġetti f'Malta u f'Għawdex. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Fondi Ewropej, Silvio Xkembri, saq li bil-fondi Ewropej pajjiżna għamel avvanzi kbar u qal li b'dan il-pakkett ta' fondi l-ekonomija Maltija se tkun aktar innovattiva u kompetittiva. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej, Chris Bonnet, stqar li b'dawn il-fondi pajjiżna se jkompli joħloq aktar opportunitajiet. Fix-xhur illi ġejjin sa tkunu qegħdin taraw kif il-viżjoni tal-Gvern għal Malta għas-7 snin illi ġejjin anki parti sostanzjali mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista se titwettaq permezz ta' dawn il-fondi biex ikompli juri kemm il-fondi Ewropej huma katina importanti ħafna fl-iżvilupp ekonomiku, soċjali u infrastrutturali ta' pajjiżna.